San Nikola. Fil-belt ta' Patria kien jgħixu tnejn min-nies li kien nisimhom Epifania u Giovanna li kienu nsara li vera kienu jgħixu ħajja tajba, jitolbu u jagħmlu kull min għandu bżonn. Dawn kienu għonja billi kienu jirtu ħafna flus u ġid ieħor, imma huma ma żammewx din il-ġita li jom biss, imma kienu jagħtu ħafna karità lill-foqra. Giovanna u Epifania kellhom xewqa kbira li huma jkollhom tarbija u għalhekk kienu jitolbu biex Alla jtihom tarbija. Wara li dawn jistennew għal din il-grazzja u fis-sena 280 kellhom tifel. Dawn kellhom tiju li kien jisqof u kien jismu Nikola u għalhekk li dan it-tifel semmew Nikola għal dan it-tiju. Bħala ġenituri nsara għamlu minn kollox biex li l-binhom irabbuh sewwa. Wara l-magħmudija kienu jitaxqu jħarsu lejh u jilagħbu miegħu. Meta kiber ftit bdew jgħalmuh it-talb li kien jitgħallem bl-amment. Meta raw li kiber ftit ieħor, ħadu ħant wieħed surmas biex jgħallmu l-Bibbja u tagħlim ieħor. Huwa kien iħobb ħafna t-tagħlim u beda dejjem jimxi l-qudiem. Ix-xewqa tal-ġenituri tiegħu kienet li hu jsir saċerdot, jgħix ħajja tajba u jgħin lill-foqra. It-tiju tagħhom li kien joqgħod mira kien sema kemm Nikola kien żagħżugħ bil-għaqal u għalhekk darba bagħat għal Epifania u Giovanna u dawn flimkien ma' Nikola qabdu triq u marru fejn kien joqgħod dan it-tiju li kien l-isqof ta' Mira. Meta l-isqof ra lil Nikola għaraf kemm kien ġuvni tajjeb tassew u għalhekk staqsih jekk jixtieq li jsir saċerdot. Nikola feraħ għal dan il-ħsieb u beda jipprepara biex jagħmel dan il-pass lejn is-saċerdozzju. Marru lura f'Patara u hawnhekk faqqat il-marda tal-pesta. Giovanna u Epifania bdew jgħinu lill-morda bil-pesta billi jieħdulhom l-ikel, jitolbu magħhom u jfarġuhom fil-mart tagħhom. Wara ftit żmien imma il-ġenituri ta' Nikola wkoll qabdhom il-pesta u wara ftit mietu. Nikola ħassa ħafna t-telfa tagħhom għax kien iħobbhom ħafna. Wara mewthom huwa wieret il-ġid tagħhom imma dan ma żammux għalih imma qasmu lill-foqra. Darba waħda Nikola sema li kien hemm familja li tilfet il-ġid kollu li kellha u waqgħet fil-faqar. Il-missier ta' din il-familja rid li jiżewweġ li tliet ċembiet li kellu, iżda ma kellux flus. Il-missier deċida li jibgħathom fit-triq il-ħażina tad-dnub biex jiġibu l-flus għaż-żwieġ. Meta sema dan il-ħsieb ta' dan ir-raġel rid li jagħmel xi ħaġa biex dawn ma jmorrux fit-triq tad-dnub u għalhekk lesta borża flus u bil-lejl mar jixħeta fid-dar ta' din il-familja. B'dawn il-flus se tiżżewweġ l-ewwel waħda. Għamel hekk ukoll għat-tieni waħda. Meta l-missier dawn ix-xembiet trajk beda jitlob maħfra lil Alla tal-ħażen li kien ser jagħmel. Imissa rid jara minn kien dan il-bnedem ta' qalb tajba li kien qiegħed jagħtih dawn il-flus. Allura qatt qasam biex jekk jisma' l-ħoss tal-flus joħroġ jara minn kien. Meta sema l-borża tqa' ħareġ ġie wara dak li kien għandabba u fl-aħħar laħqu u sab li kien Nikola. Bidmu f'għajnejh li żar kubtejh u beda jirringrazzjah. Iżda Nikola beda jgħidu biex ma jgħid xejn lil ħadd. Issa Nikola telaq lejn il-belt ta' Mira fejn kien hemm tiju l-isqof u meta mar għandu qallu li wasal iż-żmien li jordnaħ saċerdot u Nikola aċċetta u ġie ordnat saċerdot. Wara dan mar jgħix fil-monasteru ta' Sion u kien jgħaddi ħafna ħin jitlob. Meta kien hemm ġej l-ħsieb li jmur fl-art imqazza fejn twilet u Ġesu wara reġa' lura f'Mira. Meta kien isqof kien jieħu ħsieb il-poplu ta' Mira, iħeġġeġ il-fidi tal-poplu bit-tagħlim tiegħu u jaqbes il dawk li kienu maħqurin. Nikola mara l-Konċilju ta' Niċea fejn jiddefenda l-misteru tat-Trinità. Minħabba f'hekk Nikola ġie mitfgħu il-ħabs bl-ħtija, imma Ġesu u l-Madonna derulu u tagħhom il-ġrid il-weqġ tal-isqof u l-isfijiet raw l-liċenzja tiegħu u ħarġuh mill-ħabs. Iż-żmien beda għaddej, wasal il-ħin li fih Nikola jmur jingħaqad mal-Alla biex jieħu l-ħlas tax-xogħol li jagħmel għal Alla. Huwa protettur ta' dawk li jbaħru għax kemm il-darba lill-baħrin jinqabdu f'xi tempesta. Huwa wkoll protettur ta' tfal li huwa kien iħobb ħafna minħabba l-innoċenza tagħhom. Huwa kien isqof ta' Mira fejn ġie midfun imma l-qabar tiegħu ġie abbandonat wara ħafna żmien għax ma kienx hemm ħafna nsara f'Mira. Għalhekk fis-sena 1087 grupp ta' baħrin Taljani ħadu l-ġisem tiegħu fil-belt ta' Bari u għalhekk beda jissejjaħ San Nikola ta' Bari illi mill-ġurnata il-ġisem tiegħu qiegħed jistri fil-Bażilika sabiħa li jieħdu ħsiebha l-Patrijiet Dominikani.